Il-gvern qed jipprova jitfa' l-problema taħt it-tapit iżda n-nies din hija r-realtà li qed jaffaċċjaw ta' kuljum nies fl-emerġenza. Filmati li kiseb Net News fl-aħħar sigħat juru nies jistennew fl-emerġenza buħut minnhom għal aktar minn 6 sigħat tant li f'xi waqtiet kellhom ukoll jissejħu l-pulizija. Sitwazzjoni stressanti anke fuq il-professjonisti mediċi b'tobba u infermiera jistqarru magħna l-management fl-Isptar Mater Dei qatt ma kien daqstant ħażin u l-gvern mhux jagħti każ li hemm nuqqas kbir ta' staff. Kienu bosta reazzjonijiet għall-istejjer ta' Net News dwar id-dewmien fl-emerġenza. Min kiteb li tinsaret sitwazzjoni tal-mistħija, oħrajn jikkonfermaw li kellhom jistennew sigħat sħaħ, oħrajn igergru għax anki fl-isptar hemm ċertu mediċini u affarijiet out of stock. Mara partikolari spjegat kif hija kienet ilha tistenna mill-10 ta' bil-lejl bl-uffiċjali tas-sigurtà jgħidula prepara ruħek. Is-Sibt Net News irrapporta kif fl-aħħar jiem tilfu ħajjithom żewġ persuni fil-kurituri tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei fost l-oħrajn kawża ta' dewmien żejjed. Domandi li batna dwar dawn l-imwiet baqgħu mhux imwieġba bil-Ministeru tas-Saħħa jżomm skiet assolut għajr għal stqarrija mimlija attakki, sempliċement għax dan l-istazzjon kixef fatt li l-gvern ipprova iżommu moħbi. Bosta infermiera, tobba u diversi persuni oħra li jaħdmu f'Mater Dei saħqu li l-burokrazija żejda li hemm fl-isptar qed ixxekkel il-ħidma impeccabbli tal-ħaddiema partikolarment fis-sezzjoni tal-emerġenza u l-Ministru Fern mhuwiex jindirizza dawn l-imsemmija problemi.